L-għażla li fil-bidu tax-xahar iddedikata għal persuni LGBTIQ+, tiddendir il-bandiera progressiva tal-Pride mal-bidin taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun u mhux dik tal-qawsalla tradizzjonali hija sinifikanti għaliex tibgħat messaġġ aktar inklusiv. Dan saħħu l-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista, Randolph De Battista. Id-disin tal-verżjoni progressiva tal-bandiera tal-Pride ġie żvelat is-sena l-oħra u jinkludi is-simbolu li jirrappreżenta il-persuni intersex. F'kummenti lil One News, Randolph De Battista fakkar li Malta għamlet rivoluzzjoni kbira fejn jitlu d-drittijiet ta' persuni LGBTIQ+. Fis-snin ta' qabel konna ninsabu fl-aħħar post, fil-waqt li llum il-ġurnata Malta qiegħda fl-ewwel post fl-indiċi interim tal-ILGA Europe għal protezzjoni u drittijiet umani ta' persuni LGBTIQ+. Malta hija l-mudell għal pajjiżi oħra u l-Partit Laburista gburi b'din il-bidla. Pajjiżi oħra ħarsu lejn liġijiet tagħna u jippruvaw jagħmlu bħalna. U dan huwa mertu għall-Partit Laburista għal l-attivisti tal-partit, għal politiċi fih dan il-Partit Laburista li bidlu l-liġijiet u bidlu l-mentalità f'dan il-pajjiż. Meta mistoqsi dwar il-ħsieb ta' proġetti futuri fil-qasam tal-LGBTIQ+, Randolph De Battista qal li l-manifest elettorali tal-Partit Laburista jitkellem dwar aktar kisbiet li għandhom isiru. Qal li fil-jiem li ġejjin il-Gvern se jkun qiegħed iwettaq aktar bidliet f'dan il-qasam. Tkellem ukoll dwar x'inhu mistenni f'pajjiżna għal Europride. Naturalment, is-sena d-dieħla se jkollna l-Europride li tiġi organizzata f'Malta, diversi persuni barranin huma eċitati li ħajjiġu f'pajjiżna u jkunu qegħdin jagħmlu din il-festa Ewropea f'pajjiżna.